Dini għal-poddata numru 459 fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant. Fil-poddata l-lum se nisimgħu mingħand Cecil Jones and The Lost Sound, Falcons Flying Circus u Nick Corea. U biex nibdew illum għandna lil Jack's Fusion. Iltqajna l-poddatora fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant numru 459 f'din is-sensiela u sibu l-poddati l-oħra kollha bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonysant.com fejn isibu wkoll il-videos li għandna fil-poddata tal-lum individwalment u anke xi dettalji oħra marbuta ma' l-M3P. Ftaħni għallum bil-ġdida minant il-grupp Jack's Fusion jisima Burn the Day u issa sanaddu għal żewġ siltiet li jorbtu ma' żewġ mużiċisti Maltin li ħallewna fil-jiem li għaddew. Qed nirreferi għal Gino Mifsud u Freddy Ellul. Il-mużika li se nisimgħu hija kollaborazzjoni tagħhom flimkien ma' mużiċisti oħra sintendi u se nibdew billi l-ewwel nisimgħu lil Gino Mifsud flimkien ma' Nicky Dublé li huwa mużiċist oħra li ħallina diversi snin ilu hawnhekk fil-kollaborazzjoni tagħhom ma' Cecil Jones. Din jisimha Break Machine. There is an institute with rooms full of machines. As they live beside the sunrise, they burn away your dreams.
feel and then they can't see how you're taught. For the Institute, your name is just a number, and a number you will die. No, they never knew that you were alive. No, they never knew that you were alive. Thought life is a circle. Thought life is a heart. Thought life is a circle. Thought life is a fire. Cecil Jones hemmhekk mill-programm ta' Television Malta Gen li kien jipproduċi Alfie Fabri. U din daqqejnija biex anka naraw u nisimgħu lil Gino Mifsud li ħallina propju fi 17 ta' Wissu tal-2016. Gino kien xi ħadd li naf minn meta kien għadu żgħir ħafna l-fatt li kien wieħed mill-ewwel studenti illi kelli konna sirna ħbieb u anka daqqejna flimkien matul is-snin. U kienet tassew koinċidenza nistgħu ngħidu illi fl-istess ġurnata ħallina wkoll mużiċisti ieħor ħadd illi din id-darba kien ilu attiv anke sa mis-snin 60. Qed nirreferi għal Freddie Ellul li kien magħruf ukoll bħala Alfred Zimmerman għal ċertu żminijiet anke rekordja b'dak l-isem. Hawnhekk se nisimgħuh ma' wieħed mill-ewwel gruppi li kien idoq magħhom fis-snin 60. Il-grupp jismu The Lost Sound, il-kompożizzjoni ta' Freddie Ellul u anke il-vuċi tiegħu stess hawnhekk fis-silta tagħhom Someone So Fine. Someone that's you. I need you, that's true. I wanna love you, that's all. I should be glad with a love like that. I am sure I won't be sad. I must believe that you love me. I am sure that you need me. Oh, how it would be if we're together. Just say it. Say that you love me. Say that you wanna be mine. It's alright. With yours, that's the way love would be fine. With someone so fine, oh yeah, with someone so fine, alright, with someone so fine, oh yeah. Freddie Ellul flimkien ma' Benny Ċafaj u l-komplement tal-grupp The Lost Sound mill-1969 hemmhekk. Is-silta tagħhom Someone So Fine li kienet anke ħarġet fuq bħala single fuq il-vinyl aħna hawnhekk daqqejnija anke biex inselmu lil Alfred Ellul, Freddie Ellul, il-ħallina fl-istess ġurnata ma' Gino Mifsud ġifieri 17 ta' Wissu ta' l-2016.
U biex nkomplu il-poddata ta' mużika motiħor fl-imkien miegħi Tony San tal-lum se ngħaddu għal aktar materjal ġdid. Album li għandu joħroġ propju llum is-27 ta' Wissu li qiegħda toħroġ għall-ewwel darba din il-poddata, il-grupp Falcons Flying Circus u mill-album tagħhom nisimgħu Dubious Intentions.
Għawda mill-album tal-grupp Falcons Flying Circus li ħareġ propju l-lum meta qed toħroġ ukoll din il-poddata l-ewwel darba fis-27 ta' Wissu tal-2016 permezz ta' anka un kunċert fiż-Zion ta' Marza Scala fejn ukoll il-Fuzz Honeys. Tajjeb li ngħidu l-album tal-Falcons Flying Circus fih diversi silti oħra oriġinali bħal din li għandna kemm smajna hawnhekk li jisimha Dubious Intentions. Aktar dettalji permezz ta' tonisan.com u fuq dik il-website hemm mod mill-aktar faċli kif tagħmlu kuntatt miegħi nu biex dejjem nisma' tissemmija u segwaċi regolari ta' din is-sensiela ta' poddati mod partikolari meta tixbdu l-attenzjoni lejn xi ħaġa li nista' ninkludi għandna semmija regolari li jagħmlu dan bħal pereżempju l-bib tiegħi Martin Duka u Mario Asha hemm ukoll oħrajn illi minn żmien żmien anke jixbdu l-attenzjoni lejn materjali li jkunu qegħdin jipproduċu huma stess jekk inti taf din il-kategorija allura nistiednek tamelek ukoll. Biex nagħlqu l-poddata tagħna llum għandna rapper ġdida tal-anqasalija hija ġdida għalkemm rekordjat issa numru ta' siltiet jidher li ġej proġett hawnhekk bl-isem ta' Nagħmel Ħoss għandi nifhem illi forsi minn hawn ftit ta' xhur oħra dan jaf joħroġ anke bħala album. Qed nirreferi għal Rachel Dagwara li jisimha hija rapper miż-Żejtun, iż-Żejtun huwa post l-ħannejja wkoll wara kollox allura bix-xieraq hawnhekk. Ikkollaborat s'issa diversi drabi ma' Drinu tal-Marmalja u sħont ma' għalet hawnhekk iltaqat ma' rapper oħra li jisimha Nicki u flimkien għamlu din. Dawn huma Nicki u Rea. Nifs mittieħed minn ġoddana il-ġisem ġi imwilet u wara xar. Issa ġi imbirek u bil-mod dana kiber u mutħambaq kuna f'nisek u missiru jistħaq. Ifibni tkun xala bibek dana ma' żmien beda jdaħħal tifel kellu relazzjoni mhux jittil ta' kif inti tratta l-sieħbek. Luġi jalmek biġrajiet li ma konċet tippretendi li qatt ma tkun qed tistenna ċertu kummenti taqla li l-menti jalmuk esperjenzi teknoloġija inventi kuna f'affarijiet kurrenti iżda qatt tippretendi għax muħna miftuħ u għalhekk. Aħna tfal kuntenti mislu sentimenti ġo qalbu għandu post prominenti. Malta mifquwa mati talem qatra bataħtra bħal moħ li ma jridx ikun jaf jemmen l-opinjoni ma jinteressax mill-fatt imħabba hija imħabba tħossok fortunat. Ġejt hawnhekk biex nagħmilha ċara u naf li ħafna nies jipprovaw jagħmluli il-ħsara imma f'wiċċhom jibqa' aħjar jieħu salibhom alla tani leħni biex jiena lilhom norihom. Jien minnix li bdejtu qalbi mhux ħana daħħa għalhekk jiena biħsiebni inkompli bis-saħħa. Tipprovax twaqqafni minn dak li qed inwetta, anzi jekk biss tipprova jiena lilek interta u jekk inti kontrija fuċċek nibqa' imbeżla u jekk inti favorija lesta sol timberba. Klimi jien bissidu għalhekk lirika għandna biex naslu fejn irridu hawnhekk inġibu ħtana bekk nagħmlu dominazzjoni u għall-informazzjoni ma rridx nara impressjoni tal-ebda rivali li jaħseb jien imitazzjoni. Nofru l-ilma għal minnu xogħod ejja viċin fl-istess ħin żomm il-bot. Bir-rap ta' Nicki u Rea it-talim tal-ħajja ġejna f'tmiem tal-poddata tal-lum ukoll fis-sensiela ta' mużika mod ieħor flimkien miegħi Tony Sant. Sakemm nerġgħu għal poddat oħra, xtaqt li nħallikom ukoll billi nfakkarkom fl-M3P il-Malta Music Memory Project kif għadna nsejħulu li sibuh fuq m3p.com.mt imma id-dettalji u l-kuntatt bħal dejjem permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq tonysant.com. U sa nerġgħu ta' darb'oħra jiena minn qalbi nawguralkom is-saħħa.